طيب هنقراو għattila darba Mattew 16 17 sa 20. Il-fatt li ħanqraw għattila darba ifisser dal-pass huwa kruċjali u importanti li nifhmuh sewwa. U Ġesu wieġeb bil-qallu imbiera kien ċmun barġona għax mhux il-laħam u d-demm irrivelalek jew urrik dan iżda missieri li hu fis-smawiet. U jien ukoll ngħidlek li inti Pietru u fuq dil-blata se nibni l-Knisja tiegħi u xtabi ta' Ħades mhux se jipprevalu kontrija. Għad nagħtik l-infietaħ tas-saltna ta' smawiet u kwalunkwe ħaġa li torbot fuq l-art se tkun marbuta fis-smawiet. Kwalunkwe ħaġa li tħoll fuq l-art se tkun maħlula fis-smawiet. Imbagħad widdeb lid-dixxipli biex ma jgħidu l-ħadd li hu kien il-Kristu. Amen. Kif tafu l-aħwa dan l-episodju illi qegħdin nikkonsidraw flimkien huwa wieħed kruċjali illi nifhmuh sewwa għaliex Ġesu hawnhekk jintroduċi il-Knisja tiegħu. Issa l-Knisja tiegħu illi ilha fuq l-art għal armajn 2000 sena u bħalma bassaru tikber. Tikber bħal siġra tas-sena bħal tinżera bħala żerja ċkejkna fil-ġnien imma mbagħad tant tikber li anke t-tju tal-ajru imorru jistkennu fiha. Ġesu hawnhekk qiegħed juri allura illi vera Alla kellu l-poplu tiegħu fil-Patt il-Qadim mill-bidunet Abel u ħafna nies ġusti illi Alla urihom grazzja. Frattant hawnhekk Ġesu qiegħed jgħid il ħajja xi ħaġa ġdida, xi ħaġa ġdida. Infatti, ħafna affarijiet li kienu jagħmlu fl-antik qabel it-twelid ta' Ġesu illum m'għadniex nagħmluhom. Sakrifiċċji fit-tempju, it-tempju nnifsu, issa m'għandniex bżonnu għaliex Ġesu nnifsu għat-tempju ta' Alla. U aħna ġebel ħaj f'dak it-tempju. ċertu regolamenti li kellhom il-Lut li kienu qishom regolamenti tal-kindergarten issa twarbu. U Alla issa għandu poplu aktar matur fejn qabel kienu jagħmlu s-sakrifiċċji tal-bejjem dawn m'għadniex nagħmluhom. Għaliex? Għax dawn kienu qed juru kienu stampa minn qabel tas-sakrifiċċju wieħed u effettiv illi Ġesu nnifsu kellu jagħmel fuq il-Kalvarju. Biex bekk issa il-fidwa tagħna hija mitmuma, hija miksuba u aħna qegħdin ingawduha. Ġesu allura qed jintroduċi l-Knisja tiegħu bħala il-frott tad-dbatijiet ta' ruħu. Iżajja meta bassar x'kellu jiġri fuq il-Kalvarju qal illi Ġesu kellu jara il-frott tad-dbatijiet ta' ruħu mhux biss imut imma jirxoxta. U allura ħajirxoxta bħala ir-ras ġdid ta' poplu ġdid ta' Alla. Infatti il-Knisja Pawlu isejħilha l-Iżrael ta' Alla. Illum il-ġurnati qal l-Iżrael ta' Alla huma n-nies veri ta' Alla. U allura il-Ġesu kien jaf il-lan għaliex ġie f'din id-dinja appuntu biex jiksbinna il-fitwa, biex jaqadna miegħu, biex jatina il-ħajja eterna. Ġesu f'dan il-pass allura qiegħed jgħidilna illi kellu qiegħed il-pedament ta' binja spiritwali imsejħa l-Knisja. U aħna bħala membri tiegħu aħna ġebel ħaj. Hekk jiddeskrivina Pietru, ġebel ħaj li qegħdin nibnew flimkien fuq dan il-pedament wieħed. Ġesu jitkellem ukoll dwar ċertezza tal-Knisja. Konna naraw u nisimgħu ħafna rapporti ta' Kristjani li mutu martri, Kristjani li qegħdin jinxaħtu l-ħabs f'ħafna pajjiżi fejn m'hemmx libertà tal-espressjoni. Frattant Ġesu qal jien se nibni il-Knisja tiegħi. Bħala l-arkitett u l-bennej tagħha jagħtina weda illi l-Knisja impossibbli illi tfalli. U ċoja, daw kollha illi flan etern tal-missier irid li salvom dawn kollha mingħajr eċċezzjoni se jkunu salvati. Ġesu qal daw kollha li jagħtini l-missier jiġu għandi u ma jiġi għandi jien ċertament ma nkeċċieħx il-barra. Ġesu allura qed jassigurana illi mhux se jitlaq ix-xogħol jien se nibni l-Knisja tiegħi mhux se jitlaq dak ix-xogħol nofs leħja. Mhux se jixba minna, anzi la darba se jħilna se jkompli proteġina u jassess fuqna
bl-omnipotenza tiegħu. Ġesu wkoll jassigurana dwar il-sigurtà tal-Knisja. Semmi illi l-xtabi ta' Ħades mhux se jelbu kontra tagħha. Il-xitan u l-forzi tad-dlam jippruvaw iżommu l-bnedmin fit-telfien tagħhom bil-kundanna tal-Alla fuqhom. Imma Ġesu jgħid illi mhux se jirnexxilhom. Il-forzi infernali ma jistawx għall-Knisja. L-Knisja tkompli sal-aħħar ta' żmien ta' dan l-ordni maħluq. Nidru bħala naċ fost il-pub, u Ġesu hekk qal li aħna, nidru dajfa, nidru vulnerabbli ħafna, però avolja dajfa aħna sħaħ fih, għaliex qegħdin miżmumin kif għadna kif kantajna, miżmumin flit tiegħu. Ħadd ma jaħtafhom minit missieri u ħadd ma jaħtafhom miniti. Hija sigurtà imbierka. Ġesu wkoll jiddeskrivi l-intimità bejnu u bejn il-Knisja. Bejnu u jien, bejnu u int. Hija l-Knisja tiegħi jgħid. Mhix il-Knisja tal-Papa. Mhix il-Knisja ta' John MacArthur, mhix il-Knisja tal-Patriarka ta' Kostantinopli, il-Knisja mejta ħadd ħlif tiegħu. U dan jridu napprezzaw l-aħwa. Il-Knisja hija tiegħu il għaliex jippossedija u għaliex jippossedija u għax traqu. Pawlu lill-presbiteri ta' Efesu jgħidilhom qassu ħudu ħsieb il-merħla talla illi hu xtara b'demmu stess. Minn stat ta' telfien ġabna għal stat ta' salvazzjoni. Mixtrija b'demmu stess. Rivelazzjoni 1 vers 5 Ġwanni prattikament jiftaħ dal-ktib fenomenali tiegħu b'fuħrija lil Kristu u jgħid il dak li jħobbna mhux biss ħabna. Tant li mietana fuq is-salib imma jibqa' jħobbna, dak li jħobbna. U ħallna minn dnubietna, konna qisna l-sira fil-ktajjen ta' dnub, imissa ħallna minn dnubietna b'demmu u għamilna saltna saċerdoti għal Alla u missieru. U dik hija l-Knisja. Deskrizzjoni sabiħa ħafna x'inhi l-Knisja hija saltna. Hija saċerdozju. Kull wieħed waħda minna, kull fidil, kull min hu imwieled mill-ġdid huwa saċerdot għal Alla. U allura lilu tkun il-glorja u l-potenza għal dejjem ta' dejjem. Il-Knisja hija tiegħu, Ġesu b'nadi oħra jgħid in-naċ tiegħi jisimgħu leħni, il-poplu tiegħi, semmih Ġesu għax hu jsalva il-poplu tiegħu minn dnubietom. Aħna nappartinu għal xulxin bħala aħwa fl-istess familja, però il-kbir fil-familja huwa Ġesu innifsu. Issa, vers 19 għandna vers importanti. L-Pietru jgħidlu se nagħtik l-infiet taħt as-saltna ta' smewwiet. U kwalunkwe ħaġa li torbot fuq l-art se tkun marbuta fis-smewwiet u kwalunkwe ħaġa li tħol fuq l-art se tkun maħlula fis-smewwiet. Niftakru li Ġesu hawnhekk qiegħed jikkumplimenta lil Pietru. Pietru kien għadu kif stqarru bħala il-Kristu binalla l-ħaj. Tajjeb? U Ġesu qallu jiena ngħidlek li inti Petros u fuq din il-Petra se nibni l-Knisja tiegħi. Jiena meta kont żgħir kont dejjem nismagħha inti Pietru u fuqek nibni l-Knisja tiegħi, però Ġesu ma qalx hekk. Hawnhekk dik ngħidu la play on words. Tajjeb? L-isem Pietru li infatti Ġesu nnifsu qallu inti xmun imma jieħan sejjaħlek Pietru jew Kefa li tfisser blata. Inti Pietru, Petros, imma fuq din il-Petra se nibni x'Petra hi? Hija l-istqarrija tiegħu. Huwa evidenti mill-kuntest kollu illi Ġesu ma kienx se jibni il-Knisja tiegħu fuq Pietru bħala persuna il għaliex immedjatament wara. Meta Ġesu ħabbar mewtu, Pietru prova jipprojbilu illi jmur biex jieħu l-passjoni tal-Kalvarju. Le, aħna bnedmin nistgħu nkunu min inkunu, aħna dgħajfa wisq biex nerfaw jew il-Knisja tkun mibnija fuqna.
hija mibnija fuq l-istqarrija ta' Pietru. Int il-Kristu in Alla l-ħaj. Ma tistax tkun Kristjan jekk ma temmenx din l-istqarrija. Dan huwa s-sisien, hija l-pedament tal-Knisja. Hawnhekk insibu il-verità ta' Alla. Illi Ġesu huwa bin Alla. Int bin Alla. Xi ġifieri? Ġesu ġifieri jirrifletti il-karattru ta' Alla perfettament. Fi kliem ieħor Ġesu huwa divin. Huwa Alla nnifsu li żarna fuq dil-pjaneta f'sura ta' bniedem bħalna mingħajr dnub. Min jemmina din l-intelligenza umana ma twassalx. Ma nistawx nimmaġinaw kif l-infinit, l-etern, jidher fostna bħala tarbija u jgħix ta' tfajjel, ġuvnot, raġel bħalna. Li kellu bżonn jorqod, kellu bżonn jiekol u finalment ukoll miet fuq is-salib. Int il-Messija ukoll qallu. Int il-Messija. Ġifieri, il-Kristu huwa titlu. Bħal meta ngħidu Joe Biden huwa il-President tal-Amerika. President mhux isem, huwa titlu. Ġesu huwa ismu, Yahweh salva, dak li tfisser Ġesu, Yahweh salva. U dan ingħata t-titlu ta' Kristu, ġifieri il-Messija, il-midluk illi l-profeti mill-antik kienu ilhom iħabbru dwaru. Illi ħajkollu saltna, illi ħajirrenja fuq l-art, tajjeb imma wkoll ħabbru li kellu jmut mewta ta' għajb. Nifdu li jdejja u rġlejja, Salm 22. Aħna l-koll bħannaċ intlifna kulħadd sejra għal triqtu, imma l-mulej tafa' fuq il-ħażen tagħna l-koll. Iżajja 53. Dan huwa l-Messija illi l-profet ħabbru u Ġesu meta Pietru għarfu illi Ġesu huwa dan l-imħabbar mill-profeti, Ġesu hemmhekk għallu mbira kint xmun Barġona. Iva. Blajnuna talla, Pietru ma wasalx għal konklużjoni mill-intelligenza tiegħu, frattan Ġesu hawnhekk jgħidlu li issa se nagħtik l-infieta tas-salta ta' smawiet. Bħala rispons għall-istqarrija tiegħu Ġesu iwieħed il-Pietru illi se jkun ħajdu hekk il-pedina, ħajkun dak illi ħajkollu privileġġ kbir, illi jintroduċi lil Ġesu bħala l-Messija kemm lil-Lut, lis-Samaritani u lill-Ġentili. Natik l-infietaħ tas-salta smawiet. Infietaħ x'inhu? Ovvjament Ġesu mhux qed jgħid infietaħ tal-metall. Xi tfisser però infietaħ għandna figura tad-diskors. Muftieħ bażikament xogħlu li jiftaħ jew jagħlaq. Jiftaħ jew isakkar. Dak huwa x-xogħol tal-muftieħ. U ħajtih l-infietaħ mela iktar minn wieħed. Pietru bħala apostlu ta' Ġesu kellu jkun l-ewwel wieħed li jippriedka il-messaġġ tas-saltna lil-Lut. Fatti nafu kif appena bdiet il-Knisja kif nafu għallum f'Pentekoste, meta niżel l-Ispiritu Santu bil-qawwa fuq il-disċipli ġemgħa ta' xi 120 f'Ġerusalem, u Pietru kif ra li qed jinġemgħu in-nies indirizzhom u fissrilhom eżattament x'ġara ftit jiem qabel illi Ġesu huma marfuħx salbuh, però dan huwa twettieq tal-profezija illi kellu jseħħ hekk. U allura Ġesu preżenta lil Ġesu, Pietru preżenta lil Ġesu bħala il-Messija. F'Pentekoste, imbagħad aktar tard lis-Samaritani, is-Samaritani kienu tisemgħu bl-Evanġelju, però interessanti illi l-Ispiritu Sant ma waqax fuqhom
kellu jmur Pietru u Ġwanni biex imbagħad jirċievu l-Ispiritu Santu. U wkoll lill-Ġentili. L-ewwel każ kien Kornelju. Kornelju kien bniedem devot, jitlob, jagħti l-karità, isum u kollox. U Alla oġbu li jibgħatlu lil Pietru biex tisma' minn għandu messaġġ li bih tkun salvat. U Pietru meta daħal f'daru sab il-qraba u l-bib tiegħu miġburin flimkien ħabbrilhom il-Ġesu. Ħabbrilhom il-Ġesu u allura kien qed juża dan il-muftih tas-saltna. Kien qed jiftaħ is-saltna tal-Alla għan-nies. Il-predikazzjoni, it-tagħlim, il-katekesi, meta tagħti tract, meta tagħti ktejjeb, meta titkellem man-nies, qegħdin nużaw dawn l-infietaħ. Ovvjament, huma wkoll infietaħ li jagħlqu. F'liema sens jagħlqu. Pietru nifsu naraw illi jagħlaq is-saltna, pereżempju lil Ħananija u Saffira, illi b'mod viljak gidbu u dew bl-ipokrezija biex juru nfushom aktar ġenerużi milli attwalment kienu. U Pietru marraf minn Alla ovvjament il-Ħananija u Saffira esponjhom bħala forozz. U wkoll, pereżempju, Xmun is-Saħħar, illi kien sema l-Evanġelju, saħansitra tagħmed. Però mbagħad Pietru qallu illi hija ħaġa ħażina illi hu xtaq l-Ispiritu Santu għax offra l-flus għalih. U Pietru għallu da x'ġennu. Isimgħuha. Ħatmur il-fidda tiegħek għat-telfin miegħek għax issupponejt li xtajt takkwista lotja tala bil-flus. Ma għandek la parti u lanqas sehem f'dil materja għax qalbek mhix sewwa quddiem Alla. Dak kien dixxiplu fals. Hemm l-Evanġelju tagħmmet u Pietru bl-użu tal-infietaħ sakru il-barra. Dan huwa li jiġri meta aħna inxandu l-Evanġelju. Pawlu jespermija hekk għal xi wħud meta aħna nxandu l-Evanġelju qisna r-riħa tal-mewt u għal xi wħud fwieħa li tagħti l-ħajja. L-istess Vanġelu imma xi wħud b'dak il-messaġġ qed tinfetħilhom is-saltna ta' smewiet u għal oħrajn qed tingħalaq. Skont kif wieħed jirrispondi għal dak l-istess messaġġ. Ovvjament, l-awtorità li Ġesu ta' lil Pietru aktar tard ta' ukoll lit-tixxipli. Ġesu wara li qam mill-mewt qal lit-tixxipli importanti, aqra fil-kuntestu tara. Lit-tixxipli, dak miġmura, ġifi mhux biss l-apposti. Għalilhom bħalma l-missier bat lili hekk issa jien nibatlilkom. Għalfejn batu l-missier, għal xiex batu l-missier biex ikun is-salvatur tad-dinja. Ġesu qed jgħidilna qed nibatkom biex issalvaw in-nies. Daqshekk huwa importanti l-evanġeliżmu biex insalvaw lin-nies. Mhux bil-qawwa jew bil-mertu tagħna, ma billi nippuntawhom lejn Ġesu Kristu. Inxandrulhom il-bxara tajba. Pawlu wkoll aktar tard narawh, infatti l-atti tal-apostli kollu, huwa turija kif l-apostli u d-dixxipli użaw dawn l-infietaħ billi fettħu s-saltna tal-Alla għal dawk li rispondew għal-Vanġelu u għal dawk li baqgħu mingħajr ma baqgħu fin-nuqqas ta' twemmin. Pawlu narawh pereżempju fl-Atti 13, meta fl-ewwel safra tiegħu infatti lejn Ċipru waslu mbagħad fil-belt ta' Pafos, sabu ċertu raġel magu, magician. Profeta fals li jismu Bar Ġesu. Li kien mal-prokonslu Serġu Pawlu, raġel intelligenti. Da seħleh il-Barnaba u l-Sawlu u fittex jisma' l-kelma talla. Imma Eli mal-magu, għax hekk hu tradott ismu, opponihom u prova jdawwar lill-prokonslu mill-fidi. Din ħafna nies jagħmluha. Jien ma rridx nemmen u qas inħalli lilek temmen. Ma Sawl
marfu kol bħala Pawlu, mimli bl-Ispiritu Santu ċassa lejh u qalu mimli b'kull ħjiena u b'kull malinjità bin ix-xitan. Għadu ta' kull ġustizzja minn tissa teda li tawweġ it-toroq dritti tas-sit. War issa qid is-sit wa fuqek u se tkun għami u ma tarax ix-xemx għal xi żmien. Pawlu iġġudikah u rieħ ma tridx nagħlaq is-salta ta' smewwiet kontrik. Din hija l-awtorità illi Ġesu ta' bażikament lid-dixxipli kollha. Pietru kien l-ewwel wieħed li juża din l-awtorità. Fit-tlet gruppi illi l-Lut fil-mentalità ludija kien hemm il-Lut, kien hemm is-Samaritani li kienu razza bastardjata bejn Ludi u Pagan, u mbagħad kien hemm il-Pagani, il-ġnus l-oħra tad-dinja. U l-atti, infatti huwa mibni fuq il-prinċipju kif qal Ġesu, intom se tkunu xhud tiegħi fil-Ġudea, fis-Samarija, satru fl-art kollha. Pietru kien l-ewwel wieħed illi fetaħ is-salta ta' smewwiet lil dawn it-tlet gruppi. Frattant l-awtorità finali u l-awtorità tagħna tiġi mingħand Ġesu Kristu. Jiena m'għandi ebda awtorità la fuqkom u laqas fuq ħadd ieħor. U laqas intom. Hija awtorità delegata lilna, mogħtija lilna biex nużawha sew għall glorja u s-seb tal-Alla. Fatti Ġesu jgħid fir-Revelazzjoni 18, jiena kont mejjed wara, jiena ħaj għal dejjem ta' dejjem. U għandi l-infietaħ tal-mewt u ta' Ħades. Ġesu huwa s-suprem fuq kull ħajja. Jiddeċidi meta, kif u f'liema post kull wieħed minna imut. Ħajjitna hija fidejh. Il-ħajja bioloġika tagħna, il-ħajja spiritwali tagħna, fih hemm il-ħajja. Għandi l-infietaħ tal-mewt u ta' Ħades. Għandu l-awtorità fuq kollox. Meta ikkmanda lil Ġwanni biex jikteb ittra lill-Knisja ġo Filadelfja, l-ittra tiftaħ hekk. Dan il-ħwejjeġ jgħid il-qaddis il-veru Ġesu. Dak li għandu l-muftieħ ta' David li jiftaħ u ħadd ma jagħlaq u jagħlaq u ħadd ma jiftaħ. X'awtorità x'seta għandu Ġesu? Hija seta plenipotenzjarja. Hija seta l-ola u l-akbar seta immaġinabbli, hija seta divina li jiftaħ u ħadd ma jagħlaq, tgħidlu x-xitan ma jista' jagħmel xejn mingħajr il-permess ta' Kristu nnifsu. Ġesu wera l-qawwa tiegħu fuq il-demonji bil-iskonġrom, vera? Ġesu jiftaħ u ħadd ma jagħlaq u ħadd ma jiftaħ. Din it-tali awtorità hija eżerċitata minna, mhux bit-tradizzjoni jew invenzjoni umana, jew b'xi awtorità arbitrarja matul l-istorja tal-Knisja kien hemm ħafna nies li abbużaw dan il-ħsieb li natik l-infietaħ tas-satna smewwiet u bdew jagħmlu għaru każijiet, speċjalment kif naraw fil-papat. Imma din l-awtorità nużawha sewwa bl-ipprittkar fidil tal-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla li aħna nonorawha, nilqawha, ma rridux imbabsuha, ma rridux nibdluha, ma rridux nżidu magħha, kif inhi. Kif inhi. Nitlob il-Alla li toġbok u tirrispondi għalija, imma ma nistax u m'għandi ebda awtorità li nibdilha. Bl-ipprittkar fidil tal-kelma tal-Alla. Pawlu lill-presbiteri ta' Efesu għalilhom u issa ara jien naf illi intom il-koll li fostkom għaddejt nipriedka s-saltna. Emmu, illi naraw Pawlu kull fejn kienu minn belt tal-oħra fil-Maċedonja u fl-Akkajja u f'postijiet oħrajn. X'kien xogħlu jipriedka s-saltna. Jipriedka s-saltna, jipriedka illi hemm sultan maħtur minn Alla nnifsu illi għandu jett fuqna l-bnedmin u għalhekk is-sejħa l-indiem ma tagħmel sens. Ma nistgħux nibqgħu nagħtu darna għal dan illi Alla onoraħ bħala s-Salvatur u s-sit fuq kollox.
Għaddejt nipriedka s-saltna u mintomx se taraw iżjed. Anke sal-aħħar net tal-atti. Meta Pawlu wasal Ruma, lu għajdilna li hemmhekk baqa jipproklama jew ixandar is-saltna talla u jgħallem dwar is-Sid Ġesu Kristu bil-konfidenza kollha u bla impediment, bla tfixkil ta' xejn. U dik il-pattern li naraw l-apostli u d-disċipli mill-bidunet xandru is-saltna talla. Fi kliem ieħor, xandru l-Vanġelu. Xandru l-istadina il-kman tanzi talla. Illi wieħed għandu jindem u jiġri lejn Ġesu bil-fidi sabiex jeħles mill-għadab li ġej, mill-ġudizzju li ġej. Dik il-pattern tibqa' sal-lum. M'għandna ebda jett illi nibdluha, m'għandna ebda jett illi nivvintaw programm ġdid għas-soċjetà kontemporanja tal-lum. Ma taħdimx. Dak mhux użu tal-infietaħ. Dak huwa użu ta' moħħok. Rridu noqogħdu attenti li avolja l-Lut jiddomandaw il-mirakli. U l-Griegi jiddomandaw l-erf, aħna inxandru l-Kristu msallab. Blu għal-Lut u skandlu għal-ġentili, imma dak huwa l-programm tagħna. Dawk huma l-infietaħ, ix-xandir fidil tal-kelma tagħna. U wkoll l-infietaħ ifisser l-eżerċizzju ta' ordni u dixxilpina fil-Knisja. Mela, la darba għandek nies illi mela ikkonvertew tamdu u issa jinsabu fil-ġema tal-Knisja. Kull Kristjan għandu jkun membru fidil ta' ġema lokali. Issa u xaw, jew bandu oħra f'Malta, jekk inti Kristjan, inti obbligat, għandek dmir sagrosant, illi tingħaqad ma' Knisja biex tagħti u tirċievi minn għandha. Biex turi illi inti m'intix dixxiplu sigret bħalma kien Giuseppe ta' Arimatea, inti dixxiplu pubbliku ta' Ġesu u ma tistħinx waqas tiddejjaq li ħadd ieħor ikun jaf. Alla jrid illi aħna niffunzjonaw bħala ġisem wieħed ta' Kristu, mhux l-owners. Tajjeb? U allura meta għandek din il-ġema, tajjeb, illi il-mandat tagħha huwa illi iju titgħallem aktar il-kelma tagħha ix-xandara wkoll il-ħadd ieħor. Però bl-ordnu bid-disciplina. Tistgħu tippretendu intom illi jiġu n-nies fostna hawnhekk u jgħidulna jiena nemmen m'għammet u xi nkun però mbagħad insiru nafu li dan huwa bniedem immorali u skandalus. Skandalus. Allura, nkellmuh, nbidbuh, nippruvaw nftulu għajnejh. U meta jibqa' hekk. Juri li ma jridx jindem, ma jridx jibda l-istil ta' ħajtu, inħalluh fil-Knisja. Le. L-infietaħ ifisser li bħalma tiftaħ is-saltna tagħlaqha wkoll. Tagħlaqha wkoll. Ġesu hekk irid Knisja pura, Knisja safja. Sakemm huwa possibbli. Tajjeb irridu nesiġu illi fostna ikun hemm imġiba qattisa. Jekk aħna ndaħlu nies skandalużi u dawn jikklejmaw huwa Kristjani bħalna. Frattant qegħdin jixħtu għajb u vergonja fuq l-isem ta' Kristu, ma nistgħux naħalluhom fostna. Kien hemm wieħed fil-Knisja ta' Korintu illi kellu il-mara ta' missieru xi ħaġa li lanqas il-pagan ma kienu jagħmluha skont Pawlu. Tajjeb? U dawn ittollerawh. Ħallew hemmhekk, qisu mhux xejn. U Pawlu qallhom jiena avolja assenti fil-ġisem mhix magħkom ġifieri. Ma preżenti fl-ispiritu diġà ġudikajt bħalli kieku preżenti il-min ikkommetta dil-ħaġa. Meta intom tkunu miġmugħin flimkien fis-sem is-Sid Ġesu Kristu. U l-ispiritu tiegħi magħkom bis-setta tas-Sid Ġesu imiskom tirrendu t-tali lil Satana, terħuh lil Satana. Ġifieri, prattikament keċċuh. Għaliex? Ara x'jiġri jekk inti għandek
offa tat-tuffieħ waħda minnhom hija mħassra, tħassallek il-bqija. It-tajbin ma jfejqux it-tuffieħa mħassra, imma it-tuffieħa mħassra waħda tħassar il-qoffa kollha. Għalhekk l-aħwa, irridkom tifhmu għadi, illi il-Knisja hija ġema ta' nies illi tiddomanda il-qdusija imġiba morali tajba u meta jkun hemm dawn ħanidur l-iskandli rridu nieħdu passi kontra tagħhom. L-użu tal-infietaħ tas-saltna ta' Smewwiet. Mela, il-ħabbar tas-saltna aħna l-koll illi bil-mod tagħna, bl-istil tagħna, bil-kapaċitajiet tagħna u minn mod u minn bieħor qegħdin waslu il-bxara tajba dwar Ġesu lin-nies ta' madwarna. Dan huwa ministeru importantissimu. Importantissimu. Kważi kważi kultant ninsew li qegħdin nagħmlu differenza għall-eternità inkwantu n-nies. Inkwantu n-nies. Illi ninkludu fis-saltna għal dawk li ġenwament jistqarru l-Ġesu, għaddu kif kellna l-okkażjoni ta' koppja illi stqarret il-Ġesu u irċivit il-Magħmudija. Allura hija milquha fih dan il-Knisja. Imma bl-istess mod ukoll il-Knisja għandha l-awtorità li teskludi il-dawk illi ma jirċevux it-testimonjanza dwar Ġesu. Jiġifieri il-Knisja tkun organizzazzjoni separata mid-dinja. Qegħdin fid-dinja, qegħdin nitħaltu man-nies tad-dinja bl-iskop biex inħajruhom, nikkonvinċuhom, nipperswaduhom illi jeħtieġ illi jindmu, però il-distinzjoni trid tkun evidenti. Luqa 10 vers 9. Ġesu hawnhekk qiegħed jagħti istruzzjonijiet lil 72 raġel qabel ma bagħthom ixandru s-saltna Talla. U għalilhom hekk ara, għalilhom ikkuraw il-morda u għejdulhom orbitilkom is-saltna Talla. Qegħdin taraw qegħdin joffru, qegħdin jiftħu s-saltna. Qegħdin jagħtu l-opportunità lin-nies, orbitilkom is-saltna Talla. Ma fliema belt kwalunkwe titlu ma jilqawkomx, uħorġu fit-toroq tagħha u jgħidu mqar it-trab tal-belt tagħkom li jeħel saqajna nimsħuh kontrikom. Madankollu kunu ċerti minn dan illi qorbot saltna Talla. Ġesu ġifi qed jgħallimna hawnhekk illi il-ministeru li aħna naqdu nisa u rġiel, kbar u żgħar. Tajjeb? Meta nkunu fuq il-post tax-xogħol, meta nkunu f'diversi postijiet fil-familji tagħna, aħna bejna aħna rappreżentanti, ambaxxaturi ta' Kristu. Illi jridu ngħidulhom mis-saltna Talla, tħalt fiha, tista' tidħol jekk trid fiha. Però jekk dawn websu qalbhom u jagħtu darhom lill-Vanġelu imqar it-trab tal-belt tagħkom li ħelma saqajna nimsħuh kontrikom. Jagħlqu s-saltna Talla lilhom ukoll. Mela, permezz tal-apostli Ġesu żvela kelmtu u dik il-kelma hija prattikament prittikata u applikata hija l-infietaħ tas-saltna ta' Smewwiet. Kif għadt, importanti nifhmu illi din is-seta mhux biss ta' lil Pietru bħala l-ewwel wieħed, bħala kumpliment, bħala privileġġ lilu. Imma mbagħad aktar tard Mattew 18. Ġesu jgħid lid-dixxipli issa hawnhekk, lid-dixxipli. Tassew ngħidilkom, kwalunkwe ħaġa li torbtu fuq l-art kwalunkwe ħwejjeġ li torbtu fuq l-art se jkunu marbutin fis-sema u kwalunkwe ħwejjeġ li tħollu fuq l-art se jkunu maħlulin fis-sema. Prattikament l-istess diskors illi orġiment qalu l-Pietru issa qed jgħidu lil kulħadd. Nifhmu għadin? Illi allura għandna mandat, għandna xogħol importanti, taħsibx li x-xogħol tiegħek huwa mara tad-dar jew avukat jew tabib u daqshekk. Dak u xogħol bih qed tonora lil Alla
u permezz tiegħu Alla qed jipprovdilek x'tiekol, imma x-xogħol tagħna bħala Kristjani, bħala wlied is-saltna, hija li bil-ferħ inħabbruha lil ħaddieħor ukoll. Huma biss il-mexxejja reliġjużi folots illi jagħlqu s-saltna f'wiċċ in-nies. U din nafa mill-esperjenza. Jekk forsi nista' nagħti testimonjanza qasira dwar innifsi meta kelli 20 sena u rċevejt l-Evanġelju l-ewwel darba, tajjeb, jien għand min l-aħjar li mmur għand il-qassisin. U kont imur għand diversi qassisin u arċiprieti. U nsaqsihom mistoqsijiet. Qed tifhem? U aktar ma kont nagħmel hekk, aktar kont ninduna illi dawn huma nies illi qed jagħlqu lis-saltna qed jippruvaw jagħlqu għas-saltna ta' Alla. Smajtuha l-istorja meta l-arċipriet tal-Katedral ta' Għawdex tar-Rabat. Tajjeb, u saqsejtu, ġiet dar dan. U saqsejtu għalfejn temnu f'ħafna medjaturi meta l-Bibja tgħid li hemm Alla wieħed u medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin, Kristu Ġesu. U għalli hemmhekk wieħed ma tfissirx wieħed. Issa dana, għal-ġieħna kien jgħallimni l-matematika għal sentejn. Mela fil-klassi tal-iskola, wieħed fisser wieħed, għax hekk wieħed fisser 2 jew 3 jew 4, is-somma ħad tiġik ħażina żgur. Żgur! Fil-klassi wieħed fisser wieħed, imma barra mill-klassi wieħed fisser ħafna. Għad titkun ħmar. Jekk ma tindunax li dawn in-nies qegħdin jagħlqu s-saltna ta' Alla. Qegħdin jagħlquha. Hija realtà ta' tkexkix, ta' ġifieri, ta' tkexkix. Ġesu qal l-avukati ta' żmienu, dawn l-esperti fil-liġi minn għalihom. Luqa 11, vers 52. Gwaj għalikom, avukati. Gwaj. Ġifieri ħajkolkom kastig aħrax. Għax ħadtu l-muftiet tat-tarif. Intom infuskom ma tħaltux u fiex kiltu l-dawk illi kienu daħlin. Di rajta fl-esperjenza tiegħi u naħseb tagħkom ukoll. Hemm nies illi jippużaw li għandhom l-awtorità mentre qegħdin ifixklu milli ħaddieħor milli jidħol. Ejjew l-aħwa nkunu umli biżżejjed biex iva b'talbqu b'sens ta' responsabilità kbira noqogħdu attenti kif inxandruh l-Evanġelju, b'liema attitudni nxandruh, bil-kumpassjoni, b'konvinzjoni, mingħajr ma nilwu l-kantunieri, imma nxandruh nwasluh bil-fedeltà kollha. Kif qal Ġesu natik l-infietaħ u dak li torbot fuq l-art ikun marbut fis-sema, dak li tħol fuq l-art ikun maħlul fis-sema. Għal darbohra nisħaq li din l-awtorità Ġesu ta' mhux biss il-Pietru imma li tixxipli wkoll, eventwalment. Li tixxipli. Wara l-qam minn bellimwiet ukoll. Li tixxipli miġbura madwaru, importanti tixxipli. L-apostli huma 12. U Pawlu aktar tard, imsejjaħ biex ikun l-apostlu tal-Ġentili. Ma d-disċipli huma l-fidili kollha. Dawk kollha li jemmnu fih. Ġesu għalilhom irċievu l-Ispiritu Santu id-dnubiet li tħollu se jkunu maħlula u d-dnubiet li żommu jkunu miżmuma. Issa, kif fehmuh id-disċipli? Fehmuh billi xandru l-kelma, billi xandru l-Vanġelu. Fl-ewwel sekli tal-Knisja ħadd ma interpreta dak id-diskors bħala Ġesu waqqaf is-sagrament tal-qrar. Mhux veru. Mhux veru. Ara l-ewwel 5 sekli tal-Knisja inqas u ara l-Knisja, il-knejjes diversi fl-Ewropa, fl-Afrika, fil-Vant Nofsani. Kif fehmu dak id-diskors? Fehmuh billi xandru l-kelma. U dak huwa xogħolna illum ukoll. Ġesu mela qed jiddelega awtorità mhux biss il-mexxejja maħtura tiegħu, ma lilna wkoll. Aħna vokati, aħna imsejħin biex neżerċitaw din is-seta delegata lilna. Is-seta mogħtija lilna biex nużawha sewwa għall glorja tagħna.
Il-Knisja ta' Kristu għandha il-verità. Għandna kultant ngħidu għax mifrudin u denominazzjonijiet. Il-Knisja ta' Kristu, il-Knisja vera ta' Kristu għandha l-verità. Ma nix niddejqu. Ngħidu aħna għandna l-verità u intom Buddisti u intom Maomettani qegħdin fi żball gravi. Gravi. Il-Knisja Pawlu meta kiteb il-Timotju l-ewwel Timotju 3 vers 14 qallu qed niktiblek dawn l-istruzzjonijiet. U nittama li ġi għandek malajr, imma jekk niddewwem qed niktiblek sabiex tkun taf kif wieħed jeħtieġ iġib ruħu f'dar Alla. Hija xi ħaġa importanti, kif se ġib ruħek f'dar Alla? Dak li qegħdin nitkellmu. Pretendi jekk inti ħad tkun immorali jew sfaċċatament midneb, mhux postok fil-Knisja. Mela, għandna nkunu nafu kif wieħed jeħtieġ iġib ruħu f'dar Alla li l-Knisja tal-Alla l-ħaj il-kolonna u s-sosten tal-verità. Dment li l-Knisja taqbad l-Iskritturi mqazza u tifhimhom u tippritkom hija il-kolonna u s-sosten tal-verità. Hija dik li qiegħda terfa' l fuq bħala dawl għal bqija tan-nies. Dik hija il-ħidma, il-Ministeru tal-Knisja. Alla allura japprova l-prittkar u d-disciplina eżerċitata minna bħala disċipli dment illi naġixxu skont id-direttivi moti għalina. Jekk aħna nabdu u nivvintaw regolamenti u tagħlim illi fl-Iskrittura ma jeżistix, tlift l-awtorità tiegħek. Tlifta. Issa taqa' fil-kategorija ta' dawk l-avukati li Ġesu qalilhom gwaj għalikom avukati. Gwaj għalikom. Għax ħadtu l-muftieħ ma tħalltux intom xħallu ħadd ieħor. Il-Knisja hija l-kolonna u s-sosten jew ir-rifda tal-verità dment illi dik il-Knisja fedelment tirċievi l-kelma mingħajr ma tawwiġa u x'għandara lil ħadd ieħor. Ġesu itemm dal-konfront li kellu ma' Pietru. Meta imbagħad dar fuq id-disċipli u iddibhom biex ma jgħidu l-ħadd li hu kien il-Kristu. Stramba, vera? Aħna suppost ngħidu li Ġesu għall-Kristu, Ġesu għall-Messija, Ġesu għas-Salvatur. Imma dak iż-żmien Ġesu f'żomm għallhom tgħidu l-ħadd illi jien il-Kristu, li jien ġifieri dak li Pietru kien għadu kif stqar li jien. Il-Messija bin Alla l-ħaj. Għaliex? Għaliex għalek? Idu żommu f'moħħna li fi żmien Ġesu kien hemm ferment kbir dwar u ideat stravaganti kif kellu jkun tal-Messija. U kien żmien illi iva il-nies kellhom dik l-aspettativa, dik il-mistennija illi Messija dat jiġi, dat narawh. Imma x'kienu qed jistennew f'moħħhom kienu qed jistennew xi kmandant militari illi l-ewwel nett itajjar il-barra dawk il-misħuti Rumani illi invadew pajjiżhom u qed jaħkmuhom u jġelhom ħalsu t-taxxi lir-Ruma. U jagħtihom ħajja komda mingħajr dbatija u mingħajr xejn ma b'kumdità kollha. Kienet konċett popolari ħafna dwar kif kellu jkun il-Messija u Ġesu ma qabel xejn ma qabel. Meta darba pruvaw jaqbduh biex jagħmluh sultan Ġesu twarrab tela fuq il-muntanja u hemm qatt jitlob. Mhuwiex dak it-tip ta' Messija. Ġesu għal-Messija għaliex? Għax refa s-salib, ħareġ bih sal-Kalvarju u hemmhekk rat ruħu. Rat ruħu bħala mewta reparattiva, jiġifieri il-mewt tiegħu battieta għal dnubietna. Dak huwa l-Messija. Huwa Salvatur li jeħlisna mill-piena, mill-kastik, mill-waħx, mill-kruwa ta' dnub. Dak huwa l-Messija tal-Alla. U allura Ġesu hawnhekk qiegħed jgħallem. Qed jgħidhom tgħidux li l-Messija. Għalissa. Mbagħad Pentekoste
Pietru mingħajr riserva ta' xejn xandara fil-miftuħ. Li dan Ġesu li intom warabtuh Alla għamlu Messija u mulej. Imma l-fatt li qalilhom tgħidu l-ħadd li jiena l-Kristu, Ġesu qed juri l-Knisja tiegħu li hu kellu jibni u għadu jibni sal-lum. Hija realtà spiritwali, mhix realtà politika, kif pretendew għall-Lut. Lut hekk pretendew. Saltna politika. Jew saltna mondana li tibda bil-forza tal-vjolenza u tal-battalja. Meta Ġesu ta' xhieda tiegħu lil Pilatu fil-Ġwanni 18. Pilatu saqsih direttament, inti s-sultan tal-Lut? U Ġesu wieġeb, saltnati mhix minn id-dinja. Mela, saltnati mela Ġesu qed jammetti li huwa sultan. Imma s-saltna tiegħu mhix minn id-dinja. Mhix bħal l-imperu Babilonjan jew Assirjan jew Grek li ġab biss ħerba u vjolenza u mwiet u kattiverji u kefrija. Le, mhux dak it-tip. Mhux dak it-tip ta' imperu, mhux dak it-tip ta' saltna. Saltnati mhix minn id-dinja. Kieku saltnati kienet minn id-dinja, is-servi tiegħi kienu jitqabdu. Infatti meta Pietru prova jiddefendi Ġesu fl-ort tal-Getsemani, tajjeb, Ġesu qallu daħħal is-sejf lura fl-ant tiegħu. Għax kum jaqbad is-sejf jintem bis-sejf. Il-Knisja żbaljat. Kull meta sa Kattoliċi, Protestanti, Ortodossi Griki huma min huma. Kull meta dixxiplu ta' Ġesu juża l-vjolenza, jew ir-rikatt, jew l-intimidazzjoni, jew kwalunkwe ħaġa biex javvanza s-saltna talla, qed juża armi illi Ġesu ma taħx biex jużhom. Ma taħx. Għalhekk illum nikkundannaw il-kruċjati, 9 jew 10 kruċjati tul 200 sena, imwiet u dbatijiet biex jirbħu lil Ġerusalem lura minn taħt idejn il-Mislem. U l-Inkwiżizzjoni bittemmen bil-fors kif nemmnu aħna. Ma tagħmel sens. Ħwejjeġ prattiċi għal tul ta' żmien li l-Knisja Kattolika sal-lum għada ma għamlet ebda apoloġija u ma talbet ebda maħfra. Għaliex? Knisja Kattolika temmen il-saltna jew waħda politika fuq l-art. Politika fuq il-Papa għandu ġurisdizzjoni u awtorità fis-sema, fl-art u taħt l-art. U għalhekk dak li skomuniki bla sens pajjiżi sħaħ skomunikati għax ma kienx jaqblu mal-Papa. Fi żmien minnhom l-Ewropa kollha kienet misħuta għax kien hemm 3 papiet jiġġieldu flimkien, wieħed jisatel ieħor u lil dawk li jżommu mal-Papa ieħor. Allora l-Ewropa kollha kienet misħuta. Abbuż serjissimu ta' xi ġifieri natik l-infietaħ tas-saltna tas-smewiet. Jiena konvint illi iva l-infietaħ huma il-predikazzjoni tal-Vanġelu u l-użu tad-dixxiplina fil-Knisja. Bekk il-saltna tinfetaħ għal xi ħud tingħalaq għal xi oħrajn. Għanżommu f'moħħna l-aħwa li l-Knisja hija realtà spiritwali. Pawlu jfissirha sabiħ. Is-saltna talla mhix kwistjoni ta' ikel u xorb, mhix kwistjoni ta' affarijiet ta' id-dinja. Mija ġustizzja, ġifi għajxin ġust, sliem u ferħ fl-Ispiritu Santu. Dik hija s-saltna talla u l-Knisja tesprimija dis-saltna. Turija, tixhed dwarha lin-nies ta' madwarna. U allura ma rridux nħaltu l-fidi tagħna mal-politika. Ħafna nies hekk jagħmlu. Jaħsbu l-salvazzjoni tagħna tiġi għax ħanaddu xi liġi fil-Parlament. U ejja kamon. Bis-serjetà. Jew ħaninaqdu ma' kawżi umanitarji kontra l-AIDS u kontra dan, tajjeb illi jkun hemm dak il-ħidma, tajjeb. Imma dak mhux xogħolna. Ix-xogħol tagħna hu ix-xandi tal-Evanġelju. U li nieħdu ħsieb li l-ġemgħa
tagħna hawnhekk tkun ġemgħa safja, ġemgħa ta' nies niedma, nies dispjaċuti għad-dnub u jridu jkunu trenjati biex ma jibqgħux taħt is-seta tad-dnub imma jgħixu għal Alla. Jekk aħna ħanaqbdu naħsbu li l-fidi tagħna jistgħu ħoltuhom mal-politika jew affarijiet oħra, nkun qegħdin nirriskjaw li nitilfu il-fokus tagħna. Nkun qegħdin nitilfu l-qawwa spiritwali tagħna. Ġesu tagħna qawwa, iddelegalna qawwa. U dik il-qawwa Pawlu espermijek il-Vanġelu għal-qawwa tal-Alla, Alla tagħna l-Vanġelu, mhux biss emminna fih aħna, missa qiegħed jibatna biex dak l-istess Vanġelu. Il-qawwa tal-Alla s-salvazzjoni ta' kull min jemmen u wasluh il-ħadd ieħor. Jalla il-kol kemm aħna nifhmu u napprezzaw illi il-mandat li rċevejna mhux wieħed irħis, imma huwa wieħed illi jagħmel differenza bejn ġenna u infern, bejn kundanna u ħajja mbirka tul l-eternità għal nies ta' madwarna. Għal nies ta' madwarna. Qumu nagħmlu kuraġġ il xulxin u nwettqu il-mandat li Kristu ħallilna.